tfal. Grazzi tal-li ġejtu tarawni. Mnalla, għax kienet ħatmurajni bija. U kif jgħidu tafux min jorqot ma jaqbad ħut. Dan il-qawl ġie spirat mhux għax il-ħut ikun fil-baħar kmieni fil-għodu biss, iżda xi sajjieda għaqlin kienu joħorġu jistadu kmieni ħalli xejn jidħlu lura jsibu l-beħ mill-ewwel. Kemmu sabiħ tkunu għaqlin u liedi. Mela ħanajdilkom din l-istorja biex tifhmu żgur. Ommi kellha ħanut żgħir fil-garax tad-dar tagħna. Kienet tbieħ il-bżonnijiet bħal perżut, ħobs u l-għanet tat-ton taż-żejt. Kienu jiġu jixtru kważi l-ġirien kollha minn għandna. Lanqas kienet titħadd titla' x-xemx fis-sitta ta' filgħodu li ommi ma kienx tiftaħ il-ħanut. U ħanqermakom mhux l-ewwel darba li stembaħ bil-sejjes li kien ikun hemm fil-ħanut. U darba ma tlaħx iżjed. U mort fuq ommi wettilha, hemm bżonn niftħu l-ħanut daqshekk kmieni? Mela kemm iqumu bil-ġuħ kmieni n-nies. Ommi tbismitli u qaltli, binti, jekk ma niftaħx kmieni jien, in-nies xorta jqumu kmieni ħajmorru x-xogħol. U taf xiex, jekk jiġu jsibu l-bib magħluq imorru għand il-ħanut tal-kantuniera l-oħra tafx. Jekk trid xi ħaġa binti, trid tqum u tagħmilha. U kellha raġun ħanejdilkom. Naħseb intom ukoll għandkom xi ħolma diġà tberrer f'moħħkom. Bosta tfal ikunu jridu jsiru xjentisti, artisti jew xi sportivi. Tafu xiex imma tfal, jekk toħolmu biss ma jsir xejn tafux. Jekk tridu ssiru dak li tixtiequ, tridu tagħmlu l-albu tagħkom. Tipprattikaw u toqgħodu attenti waqt il-lezzjoni. Issa morru liedi. Moħħkom hemm u ħudu ħsieb xulxin.